Mijiet ta' persuni b'diżabilitajiet moħbija bħall-awtiżmu, l-ME u l-fibromyalgia jistgħu jibdew igawdu minn benefiċċju ġdid imħabbar mill-Gvern. Id-detalji dwar din il-miżura soċjali ngħataw f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u l-Ministeru għall-Inklużjoni, fejn ġie spjegat kif il-benefiċċju u intis biex jgħin persuni li għandhom diżabilitajiet moħbija u problemi serji ta' funzjonalità minkejja li ma jkollhomx diżabilità msemmija flat dwar is-sigurtà soċjali. B'din il-miżura se ssir konsolidazzjoni tal-evalwazzjoni medika tal-persuna b'diżabilità u wieħed irid japplika online mit-2 li ġej, 2 ta' Settembru biex jiskatta l-proċess mill-ispeċjalisti. Peress li l-applikazzjoni ssir bl-ID tal-persuna, id-dokumentazzjoni medika tkun awtentikata mill-ewwel. Eventwalment dawn il-persuni se jibdew jidhru quddiem bord interprofessjonali immexxi mill-Aġenzija Support u l-evalwazzjoni se tkun imsejsa fuq standards internazzjonali dwar saħħa u diżabilità imħaddma mill-Għaqda Dinja tas-Saħħa il-WHO. Id-Direttur Ġenerali fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali George Cremona spjega li dawn il-bordijiet twaqfu wara li ħarġet sejħa pubblika mill-Aġenzija Support għal professjonisti meħtieġa, fosthom tabib, ħaddiem soċjali, occupational therapist u espert mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. B'dan il-mod se jibda jkun assessjat mill-professjonisti in-nuqqas ta' funzjonalità tal-persuna biex eventwalment jigwidaw lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u l-Aġenzija Support dwar li ma' benefiċċji u servizzi tal-persuni għandhom dritt tal-jom. Dawn l-applikazzjonijiet iridu l-ewwel jidħlu fid-Dipartiment tru il-tabib kuranti tal-persuna jew inkella il-professjonist li jsegwi lill-persuna tajjeb illi ngħidu illi kif l-applikazzjoni tidħol fid-dipartiment tiġi verifikata skont l-awtentiċità tagħha dejjem ukoll mal-reġistru mediku. Minn hemmhekk il-qudiem jekk il-persuna tkun issodisfat l-eligibility criteria, hemmhekk imbagħad tgħaddi dik l-applikazzjoni quddiem il-Bord Interprofessjonali. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli iddeskrivet dan il-benefiċċju bħala tieqa ta' wensu mħabba għaliex id-diżabilitajiet li ma jidhrux imma jġibu magħhom ħafna dbatijiet ukoll se jingħataw spalla finanzjarja bħalma jieħdu diżabilitajiet oħrajn. Din inwettqu weda elettorali li permezz tagħha l-Gvern tkellem mod ċar li dawk id-diżabilitajiet li ma jidhrux mhux neċessarjament kollha imma li permezz tagħhom il-persuna li għandha diżabilità ma tkunx qed tiffunzjona numru ta' sigħat biżżejjed biex jitaqla l-għajxin tagħha, hemmhekk wieħed ikun jista' jgħaddi dan il-bord biex ikun ikkunsidrat għal benefiċċju soċjali. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon innota kif dan il-benefiċċju se jgħin mijiet ta' persuni li sa issa qatt ma kienu gawdew minn benefiċċji marbutin mad-diżabilità. Naraw kif nistgħu ngħinu aktar nies dak huwa l-iskop ġifieri u hekk l-ewwel nett il-iktar ħaġa importanti hija illi se jibdew jiġu konsidrati każi ta' diżabilità li ma jidhrux. Tajjeb. Għandek ukoll il-pass pożittiv illi l-proċess irid jitlaq mingħand l-espert mediku allura hemmhekk għandna awtentikazzjoni u fl-istess ħin qed inkunu konformi ma' dak li tajt il-WHO u anke dak li tajt il-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda fuq id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità.